Il-festa tajba ta' San Giuseppe lil kulħadd lilkom u dawk li qegħdin jisimgħuna permezz tal-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali b'isem tal-Missier u tal-Ibn u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu dawn ikunu magħkom il-koll. Ħuti se niċċelebraw dil-Ewkaristija llum meta l-Knisja qed tagħmel is-solennità ta' San Giuseppe ir-Raġel tal-Verġni Mqazza Marija. Nistedinkom sabiex tagħmlu l-intenzjonijiet tagħkom biex inkunu denji ngħidulu mulej aħfrinna. Ngħidu flimkien nistaqar l-Alla li jista' kollox, li jien għadni btħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin, bil-ħalli, tijati l-ekbar, għalek nitlob l-Imqazza Marija, l-Anġeli u l-Qaddis u li l-komħuti biex titol. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Illum solennità u l-Knisja tagħmel eċċezzjoni. X'inhi l-eċċezzjoni? Ħanejdu l-glorja. Fir-randam ma ngħiduhiex imma llum iva glorja l-Alla fil-għoli tas-smewwiet. Inroddulek ħaj mulej Alla Missier, mulej Ibn, mulej Alla, int li tneħħi dnubit, int li tneħħi, int li qiegħed għaliex int waħdek mal-Ispirtu Santu. Nitolbu u Alla li tista' kollox inta fdajt il-misteru tas-salvazzjoni sakemm kien għadu fil-bidu tiegħu taħt il-ħarsien ta' San Giuseppe. Għamel li bit-talb tiegħu il-Knisja tiegħek taqdi dejjem dan il-misteru sa ma jseħħal kollox b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix bisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mit-tieni ktieb ta' Samuel. F'dak iż-żmien il-mulej kellem lil Natan u qallu: Mur u għejt lil qaddej tiegħi David, dan jgħid il-mulej. Meta inti jittemm żmienek u tkun striħajt ma' missirijietek, jiena nqajjem nislek warajk. Nisel ħireġ mill-ġewwieni tiegħek u nsaħħaħ is-saltna tiegħu. Huwa jibni dar lill-ismi u jiena nsaħħaħ it-tron tas-saltna tiegħu għal dejjem. Jiena nkun għalih missier u hu ikun għalija ibn. Il-familja tiegħek u s-saltna tiegħek jibqgħu sħaħ għal dejjem qudiemi. It-tron tiegħek jibqa' sħiħ għal dejjem. Il-kelma tal-mulej. In-nisel tiegħu jibqa' għal dejjem. In-nisel tiegħu jibqa' għal dejjem. It-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni, f'kull żmien ixandar fommi l-fedeltà tiegħek għax jiena qed tjubitek tibqa' sħiħa għal dejjem b'ħasmewiet int wettaqt il-fedeltà tiegħek. In-nisel tiegħu jibqa' għal dejjem. Għamilt patt mal-mażul tiegħi u ħlift lil David il-qaddej tiegħi. Jiena nagħmel li n-nisel tiegħek jibqa' għal dejjem, li f'kull żmien jibqa' sħiħ it-tron tiegħek. In-nisel tiegħu jibqa' għal dejjem. U jsejjaħli int missieri u Alla tiegħi, fortizza u salvazzjoni tiegħi. It-tiba tiegħi jinżomma fuq u għal dejjem u l-patt tiegħi miegħu jibqa' sħiħ. In-nisel tiegħu jibqa' għal dejjem.
Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Ħuti, lill-Abraham jew lin-nisel tiegħu il-weda li jirtu id-dinja ma saritilhomx permezz tal-liġi, imma permezz tal-ġustizzja bil-fidi. Għalhekk il-weda mal-fidi hi marbuta biex tkun mogħtija bħala grazzja u hekk tibqa' sħiħa għal uliedu kollha, mhux biss dawk li jgħixu bil-liġi, imma wkoll dawk li jgħixu bil-fidi ta' Abraham. Il-missier tagħna lkoll. Skont ma hemm miktub, jiena nagħmel minnek missier ta' kotra ta' ġinus, missierna quddiem Alla li fih u emmen li jagħti l-ħajja lil mejtin u li jsejjaħ fl-esistenza lil dawk li ma jeżistix. Meta ma seta' jara ebda tama, Abraham it-tama u emmen u hekk sar missier ta' kotra kbira ta' ġinus. Skont ma kien intqal lilu, hekk qatt ikun kotra nin-nisel tiegħek u hekk u kien għalhekk li dan ġie lilu meqjus b'ġustifikazzjoni. Il-kelma tal-mulej. Tifini Cristo, gloria uti fili Cristo. Ħinja dawk li jamru fit-tempju tiegħek mulej u ma jfaħruk għal dejjem. Gloria Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Ġakob nissel il-Ġusepp ir-raġel ta' Marija li minna twieled Ġesu li jsejħulu il-Messija. It-nissil ta' Ġesu Kristu sar hekk, ommu Marija wara li tarset ma' Ġuseppi qabel ma marru joqogħdu flimkien ħarġet ilha bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Żewġa Ġuseppi li kien raġel ġust u li ma rridx ixandara quddiem kulħadd għamel il-ħsieb li jibata bil-moħħbi tan-nies. Meta kien għadu qiegħed jaħsibha derlu l-anġu tal-mulej fil-ħolm u qallu: Ġuseppi bin David, la tibżax tilqa' għandek lil martek Marija, għax dak li tnissel fija ġie bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Hi kollha iben u inti semmieħ Ġesu, għax hu salva l-poplu tiegħu minn dnubithom. Ġuseppi meta qam għamel kif ordnalu l-anġlu tal-mulej. Il-kelma tal-mulej. Mena llum ħut il-eżies il-Knisja mdawla mill-Ispirtu Santu sa minn żminijiet il-bot, il-papijiet. Mhux biss iddedikaw ix-xahar ta' Marzu kollu lil dan il-qaddis Marzu, imma wkoll sabu din il-ġurnata it-19 sabiex jippreżentawlna il dan il-bniedem għal riflessjoni tagħna. Nimmeditawh u nitalmu minnu. Hawnhekk għandna statwa sabiħa quddiem nara hemmhekk biex narawha. Ħana fil-qorħejn qasir li għandi taf għax nixtaq għandi ħafna ma m'għandix. Nimmeditaw l-ewwel punt, id-dinjità ta' San Ġusepp. X'jiġifieri dinjità? Hekk bniedem ta' ċerta jilħoqlu rispett, bniedem ta' serjetà, bniedem ta' respons tista' toqgħod fuqu, dinjità. Number one, l-ewwel waħda, dinjità ta' San Ġusepp ġejja għax huwa kif għadna kemm smajna fil-Evanġelu ġej mir-razza u mill-familja tas-Sultan David. David ħut il-eżies kien il-personaġġ li lilu Alla għamillu weda permezz ta' profeta Natan li mill-familja isemewwa li mill-familja tiegħu mid-dar tiegħu għad jitwielet mexxej. Hekk qallu l-anġlu taħdan id-dinjità fejnej.
Giuseppe bin David. Għalfejn qed tinkwieta, inti għandek dinjità kbira mhux biss quddiem il-bnedmin, imma quddiem Alla l-imbierek inti bniedem magħżul. Giuseppe bin David, id-dinjità. Number 2. Fejn hi id-dinjità ta' dan ir-raġel? Għaliex Alla għażlu sabiex jieħu ħsieb lil xebba ta' 16 sena ħada b'għarusa mit-Tempju ta' Ġerusalem u tabba bir-responsabilità li fi żmien sena jiżżewwiġha. Għaliex din il-mara speċjalissima kellha tidħol fil-pjan tas-salvazzjoni u ssir l-omm tal-feddej tal-iben ta' Alla. U Giuseppe refa din ir-responsabilità meta ppreżenta ruħu Betlem quddiem l-or ir-responsabbli ta' Ruma, dakinhar Ruma kienet tikkmanda d-dinja, u dawk li kienu quddiem l-iskrivanija staqsewh din minni Giuseppe, din minni. Giuseppe għalilhom dik il-mara tiegħi. U dawk responsabbli jikteb Giuseppe u martu Marija, u kif jgħidin awtur bravu tal-iskrittura kemm sabiħ dan isem ewwa. Qatt ma taħbet minn moħħok, isem San Giuseppe u isem Marija inkitbu fir-reġistri ta' Ruma, il-qawwa ta' dik id-dinja. Dik hija l-mara tiegħi. Id-dinjità. U min-naħa tagħha din il-mara Marija kienet taraf id-dinjità li għandu dan ir-raġel tagħha u tirrispettah. Ħanejdilkom kemm kienet tirrispettah meta għandna dik l-istorja tal-Vanġelu ta' Ġesu intilef, dak ma ntilef xejn, imma insomma, sewwa u sabuh skont San Luqa u tfaċċew qudiemu qiegħed qalb numru ta' nies bravi tal-Antik Testament, bravi jafu l-Antik Testament, rabbi jistaqsuh u ġibhom u baqgħu imbelħin. Qalu dan ta' 12 sena kellu, dan l-erf ġabu. Meta iltaqgħu isemgħu ommijiet, tafgħu x'isemgħuha. Għasaw ħafna ommijiet li l-żwieġhom qegħdin jaqsuhom. Nafx jennejt. Hawn ħafna nisa li l-żwieġhom jaqsuhom. X'qaltlu lit-tifel tagħha ta' 12 sena. Ibni, għax għamiltilna hekk. Waħda, imbagħad isemgħuha ġejja. Missierek u jien inkwetati konna qegħdin infittxu. Missierek. Ma għadlux jien l-ewwel il-kobor, id-dinjità ta' San Giuseppe. Missierek. Giuseppe u qed jisma' u l-ebda kelma, is-silenzju. Missierek ekku d-dinjità li l-istess Marija, issa Marija ħadd daqsa ma kien jaf dan it-tifel nenġie u ta' minnu it-tifel, imma qaltlu missierek u jien mollija inkwetati mhux jisu ma ġara xejn konna qegħdin infittxuk missierek. Id-dinjità, mela dinjità ġej minn David, dinjità għax ir-raġel ta' Marija u number 3. Sa ngħidu fuq dejn id-dinjità għax huwa l-missier ta' Ġesu. Sa tgħid fuq dejn. Paternità. Bil-Malta ma kelma missirija u ommija paternità. Juri missier li nutri t-tif li għajjex
fil-veru sens tal-kelma. Jgħajjex il-mara u l-tifel. Sa 30 sena kien għadu d-dar kif jgħid l-Evanġelju ta' Luqa. Jgħid li meta ħareġ għal ħajja pubblika Ġesu kellu madwar 30 sena. U Giuseppi jgħajjex, jitma. Il-kelma Griega tekton li aħna traduċejnija mastrudaxxa hija aktar wiesa minn mastrudaxxa. Illum ngħidulu kelma bl-Ingliż handyman kien jagħmel diversi kwalità ta' xogħol San Giuseppe. Fost l-oħrajn ħanġibilkom din ix-xena qudiemkom, anke ngħidilkom din biss, għax ma tantx nafuha. Ftit il-bogħod minn Nazaret kien hemm belt jisimha Seforis għadha hemm. U dak iż-żminijiet ir-Rumani, għax Ruma kienet tikmanda hemm, kienu qegħdin jibnu belt ġdida. U f'Seforis hemm għal poplu ludi għadu hemm taf, hemm post għaddejs fejn il-familja tieħu t-tifel ta' sentejn u tagħmillu ċertu ċerimonja taqtalu x-xar u jibdew ħallulhom, forsi ġelli rajtuhom in-nokli twal hawnhekk. Temples. U Marija u Giuseppi ħadu t-tifel hemmhekk. Mhux biss, imma mbagħad hemmhekk kien hemm l-iskola ta' tfal Lot biex jitgħallmu l-Bibja, l-Antik Testament. Issa hawn is-sabiħ, issa huwa. Skont kotba ta' professuri kbar tal-iskrittura ta' Giuseppi kien hemm bogħod 2 kilometri u nofs, 3 kilometri u nofs minn Nazaret għal Seforis. Giuseppi kien imur minn Nazaret Seforis biex jaħdem hemmhekk. Din is-sabiħa. U bi probabilità l-aktar kbira iżommuha dejn ta' miktuba f'kotba ta' professuri kbar tal-iskrittura. Giuseppi jisimgħuha kemm sabiħa, kien jieħu it-tifel tiegħu minn Nazaret Seforis biex wieħed imur jaħdem u l-ieħor imur l-iskola. Immaġinaw din ix-xena qudiemkom ta' San Giuseppe bit-tifel tiegħu telaq mid-dar tiegħu Nazaret imur Seforis biex wieħed jaħdem. Hekk ħut il-eżies id-dinjità kbira ta' dan il-qaddis. Ħallini nieqaf ta'. Però ħandikom ħseb wieħed biss ieħor. Jekk għandu dinjità kbira, jekk dan il-punt ma semmejtilkom xejn. Dosija, raġel ġust, dikajos minu l-ġust quddiem Alla, għandu wkoll glorja kbira quddiem Alla. San Giuseppe ħut il-eżies. Il-glorja tiegħu jekk fid-dinja għandna miktub fil-Vanġelu, trid ħafna biex tifhimha ta' et erat subditus illis. Ġesu kien sudditu għalihom. Ġesu li benta Alla joqgħod għal ommu u għal missieru San Giuseppe fil-ħanut tal-Mastru Daxxa Nazaret. Ejdu li ħud il-eżies li ma onur, li ma qima, li ma glorja. Ibnu stess, it-tifel tiegħu stess, hemm fil-ġenna, hemm fil-glorja, jagħti u għadu jagħti lill-għażiż missieru San Giuseppe. Fuq il-lemin u fuq ix-xelluk ta' Ġesu ma hemmx dawk iż-żewġ apostli kif talbet ommhom. Tafuha l-istorja? Għaltlu Ġesu, għamel li fis-saltna tiegħek it-tfal tiegħi li kienu ġwanni u ġagbu joqogħdu wieħed fuq il-lemin u l-ieħor fuq ix-xelluk. Talbet ħaġa sewwa l-omm fuq il-lemin u fuq ix-xelluk ta' Ġesu fil-ġenna hemm Marija u missieru San Giuseppe. Bosta ħut qaddisin kbar. Għalhekk il-San Giuseppe napplikawlu dik il-frażi
li jinfarun fl-Eġittu kien jgħid lin-nies meta jmorru jitolbuh il-qamh bil-ġuħ. Kelma kien jgħidilhom: ite għad Josef, morru għand Giuseppi, u Giuseppi jekk intom bil-ġuħ jitmakom. Giuseppi jekk għandkom l-inkwiet jgħinkom. Ejjew ħuti l-eżis aħna wkoll b'responsabilità, b'qima, b'fidi u imħabba kontinwament fil-ħajja tagħna immorru għand San Giuseppe. L-aħħar ħsieb qasir biex isommuh moħħkom. Meta it-19 tax-xahar u x'inhu x-xahar jaħbad l-erba' bħal mhu s-sena u s-sena Marzu l-iktar u iktar San Giuseppe jagħti grazzi kbar il-min jitlobhomlu bil-wifqa. Jiena nemmen falla wieħed il-missier ħalaq dak kollu li jidher u f'mulej iben waħdini ta' Alla, Alla min Alla, nisel mis-smewwiet għalina minn Marja Verġini u sar bniedem salbuh għalina bata taħt Ponzu Pilatu. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja u s-saltna tiegħu li ġej mill-missier u li tkellem fuq il-profeti. Nistqar mam Alla għażel lil San Giuseppe biex bl-ubbidjenza tal-fidi tiegħu ikun il-ħarries tal-familja. Ngħidu mulej żommna fil-ħajja ġusta tiegħek. Għal-Knisja biex tkun dejjem imħarsa minn San Giuseppe nitolbu mulej żommna fil-ħajja għal dawk li jsibuha bitqila biex jemnu biex jitalmu minn San Giuseppe il-valur tal-ubbidjenza nitolbu mulej żommna għal ħutna l-moribondi biex jintelqu fl-interċessjoni qawwija ta' San Giuseppe nitolbu żommna fil-ħajja għat il-mistiħ li dejjem il-qaddej tiegħek Giuseppe Grek u l-erwieħ li hemm fil-purgatorju jistennew it-talb tagħna nitolbu żommna fil-ħajja. Mulej Alla tagħna intrid li mill-familja ta' David jitnissel il-Messija u ħtart lil Giuseppe ta' Nazaret biex ikun strument żommna taħt il-ħarsen tiegħu bi Kristu Sidna. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej biex bħalma San Giuseppe bit-tiba u l-qima qiegħda l-ibnek il-waħdini mwieled minn Marja Verġini hekk ukoll aħna jkun jistħoq ilna naqdu b'qalb safja bi Kristu Sidna.
il-mulej ma'kom, nerfaw qlubna l-fuq, nitsu ħajr il-mulej Alla tagħna, sewa u xira ta' sew mulej Misser Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek fajt. Fis-sollennità ta' San Giuseppe, ir-raġel ġust li jintajt lill-Verġni Marija b'żewġa, il-qaddej fidilu għaqli li jint qedtu kap tal-familja tiegħek biex bis-seta ta' missier iħares il-libnek il-waħdini imnissel bħala bniedem bil-qawwa tal-Ispiritu Santu Ġesu Kristu. Dak ifaħru l-kobor tiegħek l-anġli, imuk id-dominazzjonijiet, jitredu qudiemek is-setat, il-kol ferħana jifaħruk is-smewwiet ma' s-serafini u l-qawwiet tas-sema, flimkien ma' tagħhom il-qani tolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek Qaddis. Osanna fil-ola, imbirek minn ġej. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qudusija, Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibata ħal-ħobs radd il-ħaj qasam ta' lid-dixxipli tiegħu għalilhom ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġa' raddi l-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal ħudu bixorbu minnu il-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi u Alla tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi salvana jint. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt bil-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna b'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqaf li mħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-qaddej tiegħek Giuseppe, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqaddsa Alla Marija, ir-raġel tagħha il-Kastissimu San Giuseppe, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew inkomplu nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li benta Alla għas-salvazzjoni tagħna missierna. Aħfir inna dnubitna bħalma naħfru l-minuħati għalina. Aħlista nitolbuk mulej minn kull deni għatina fit-tiba u ħina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa mid-dnub u mħarsa mill-inkwiet, aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slim u laqda li jintrid fija, int li tgħix bis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf ta' Alla.
Danu Ġesu il-ħaruf ta' Alla li jneħħi d-dnub tad-dinja ħin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla ta' dan il-ħaruf. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Grazzi, Sinjur Alla, waħfirli, San Giuseppe ta' qalb safja, nitolbu. Bil-ferħ ta' din il-festa solenni li jillum qegħdin namlu fġieħ San Giuseppe, tmajtna mulej blikel ta' din il-mejda qaddisa. Ibqa' żomna dejjem taħt il-ħarsien tiegħek u saħħaħ fina id-doni li kollok tiba jogħġbok tatina bi Kristu Sidna. Issa dritt wara l-qudiesa hawn il-priedka ta' dan iż-żmien tar-Randan. Il-mulej magħkom. Berikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu s-Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.